Ir-riżultat ta' 54% favur il-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali ifisser li Malta u Għawdxi huma ottimisti. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta s-Sibt wara nofsinhar tkellem dwar ir-riżultat f'Kastilja. Il-familji u n-negozji Maltin u Għawdxin illum taw sinjal ieħor, sinjal ċar u sod ta' ottimizmu għal pajjiżna. Reġa' waħżlu l-ottimizmu fuq in-negattività. Żied li dan ir-riżultat jirrifletti li l-Partit Laburista sar l-għażla ċara u naturali tal-familji u n-negozji. Dan fil-waqt li r-riżultat huwa turija ta' xi jrid il-poplu. Il-familji u n-negozji Maltin u Għawdxin ma jridux negattività u ċaħduha għal darba wara l-oħra. Il-familji u n-negozji Maltin u Għawdxin iridu l-ottimizmu, iridu tmexxija b'direzzjoni ċara li ma tiddejjaqx tgħid fejn tiżbalja, tikkoreġi dawk l-iżbalji u timxi il-qoddim. Dawn l-elezzjonijiet insertaw f'perjodu li fih huwa diffiċli ħafna li l-partit fil-gvern jirbaħ elezzjoni. Kien għalhekk li l-Gvern Laburista ikkampanja biex jirbaħ l-elezzjoni imqarb vot wieħed. Appell li ma waqax fuq widnejn torox. Ir-riżultat ta' kważi 54% tal-voti huwa pratikament identiku għal dak tal-elezzjoni ġenerali ta' sentejn ilu u dak tal-Parlament Ewropew tas-sena l-oħra. Tajjeb nirrimarka li l-ebda partit fil-gvern qatt ma ġab dan ir-riżultat ta' rebħa b'maġġoranza tant kbira. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru Joseph Muscat ikkummenta wkoll dwar ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Jidher li l-kap tal-Oppożizzjoni wkoll jinsab sodisfatt b'din it-telfa. Nifhem? Anke għaliex minn dak li jingħad fil-mezzi tax-xandir, Simon Busuttil qed jibża għal postu. Allura jkollu jifraħ anki b'telfa. He needs to drum it up. Nista' ngħid jien huwa li kuntent kulħadd. Il-Prim Ministru Muscat spjega li għataw min qed jistenna ġustizzja u għaldaqstant se jittieħed il-messaġġ ta' min ma vvotax lill-Partit Laburista jew ma ħaridx jivvota. Tem billi stieden lill-poplu Malti biex il-ħadd jiċċelebra din ir-rebħa fil-Marsa. Jien nistieden illi għada lil kulħadd biex jingħaqad magħna ħalli għada filgħodu fl-10:30 intaqgħu fil-Marsa biex inkoll niċċelebraw dan ir-riżultat importanti ħafna ta' maġġoranza ċara u soda favur il-Partit Laburista, favur il-moviment illi qiegħed fil-Gvern.